The Five Longest Days huwa l-isem ta' dokumentarju ta' madwar nofsija li jitratta l-istorja ta' Operation Pedestal jew kif inhu magħruf ma' bosta Maltin il-konvoj ta' Santa Marija li seħħ f'Awwissu tal-1942. Dan id-dokumentarju li sar minn Chris Micallef flimkien ma' missieru Morris juri x'ġara u seħħ biex iddaħħal dan il-famuż konvoj fil-Port il-Kbir u anke wara bħallum 82 sena ilu. Dan id-dokumentarju se juri fost oħrajn filmati u ritratti oriġinali minn dakinhar ta' din il-ġrajja storika għal poplu Malti. One News kellem ma' Chris Micallef li ħadem fuq din il-produzzjoni fejn qalinna li l-isem Five Longest Days huwa imdawwar ma' 5 ijiem ta' wara daħal il-konvoj meta inħattu l-affarijiet mill-5 bastimenti bħala parti mill-konvoj ta' Santa Marija. F'dawn il-5 ijiem kien hemm il-biża' fost il-Maltin li sakemm jinħattu il-provisti kien ikun hemm attakki mill-ajru tal-għadu li seta' wassal biex jinqered kollox. Dan id-dokumentarju se xandar f'jum Santa Marija fid-9 ta' filgħaxija fuq One.